Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. U fatt li l-pensjoni rdoppjat taħt gvern laburista. Dan kien kliem il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon li f'artiklu li kiteb fit-Times saħaq li l-pensjonanti f'pajjiżna gawdew minn żiediet kbar fl-aħħar snin grazzi għall-att ta' inċentivi li ddaħlu. Waqt li wieġeb għal miżinformazzjoni li għadda l-kandidat indipendenti Arnold Cassola li qal li l-benefiċċji tal-pensjonijiet baqgħu baxxi minħabba nuqqas ta' fondi, Falzon spjega li bil-maqlub fl-2024 l-istimi finanzjarji jindikaw ċar li l-allokazzjoni għal pensjonanti irtirati biss se tammonta l madwar 796 miljun euro. Dan hu l-ogħla ammont li qatt ġie allokat u anke 112 miljun euro iżjed meta mqabbel mal-2022 u 385 miljun euro ogħla mill-2013. Għalhekk, tenna l-Ministru Falzon, il-pensjoni ra żieda ta' 17% meta mqabbel ma' sentejn ilu u żieda ta' 94% meta mqabbel mal-2013. Cassola oġbu jaqsam il-pensjonanti bejn dawk li ħallsu rata ta' sigurtà soċjali ogħla u l-bqija u qal li dawk li qed jitħallsu l-ogħla rata qed jiffaċċjaw tnaqqis. Iżda Michael Falzon spjega li tali argument hu skorrett għax fl-aħħar snin il-gvern ra li kull pensjonant jirċievi l-istess ammont ta' żieda kien xkien l-ammont ta' kontribuzzjoni li kienet iħallas. Fil-fatt, f'din is-sena, il-pensjonanti kollha qed jibbenefikaw minn żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa u f'ċerti każi romolu ħaddiema li rtiraw wara l-2008 ħadu żieda żejda għall-għolli tal-ħajja. Għaldaqstant, f'dawn l-aħħar 7 snin, il-pensjonanti b'rata għolja ta' inċentiv ma kinux qed jirċievu żieda mnaqsa meta mqabblin ma' pensjonanti oħrajn, iżda żieda ugwali. Falzon tenna li l-istqarrija li grupp ta' pensjonanti ħallsu ratwala fuq oħrajn ifalsa u dan għax l-ogħla rata ta' kontribuzzjoni tinbidel kull sena. Iġifieri xi ħadd li ħallas ratolja ta' kontribuzzjoni jfisser li jkun ħallas ammonti differenti matul is-snin. L-aħħar punt ispjega l-Ministru hu rigward l-ommijiet jew ġenituri li rċivew kreditu ta' kontribuzzjonijiet differenti. Minkejja diskriminazzjoni immaġinarja li ħoloq Cassola meta mqabbel mommijiet mweldin qabel l-1952, il-Ministru Falzon assigura li kull jew ġenitur li twildu wara din is-sena se jkunu qed jirċievu pensjoni tajba daqs kulħadd. Fil-ġimgħat li ġejjin, id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali se jkun qed jara li b'mod gradwali jitkompla l-proċess biex jitqasmu żidiet ta' 9.47 fil-ġimgħa lil dawk imwielda qabel l-1962 u dawk li qegħdin fuq il-pensjoni massima. Għalhekk, il-pensjonanti li skont Cassola se jingħataw żieda adekwata se jkunu qed jirċievu żieda ta' 24.47 euro fil-ġimgħa fil-pensjoni tagħhom matul l-2024 li tfisser żieda ta' mill-inqas 74 euro fil-ġimgħa fuq perjodu ta' 11-il sena. Falzon tenna li l-amministrazzjoni se tibqa' dedikata biex ittejjeb l-għejxien ta' kull pensjonant.